jizna ta' għandu sentenza ta' omor il-ħabs. Sentenza li tinata fkazi serji ħafna zda li tiġbet l-attenzjoni ta' t ta' drittijiet tal-bnidem li deskrivu għabħala inġusta. Palissa fil faċilità korretiva ta' kordin em 14 resident jiskuntaw sentenza ta' omor il-ħabs, buħet minn nominata l-istess sentenza darbtejn. Sentenzi ta' dan it-tip l-attenzjoni tal-Kumitat Ewropew għal prevenzjoni ta' tortura. Li frapport reġa' rimarka kif xi stati membri fl-Unjoni Ewropea għadhom jagħtu din is-sentenza xaħġa li sejhula inumana u dana fċerti ċirkostanzi il persuna involuta tkun minna prospetti li terġa toħroċ. Konklużjoni li ġabet reazzjoni tal-Fondazzjoni Midla Dawl li fistqarija laqet b l-argumenti li għajem il-rapport. is sugġeriet li għandu jkunem pjan individuali j evaluaw kas, -kas u janalizzaw dwar jek il-prigjonir jistax jirġa jirritorna l-ura fil-soċieta. Fil-fat, parti mir-rapport tajt se li sentenza tomor il-ħabs li dak il prigjonir huwa iżjed perikolus minn ieħor. Pro kif jasbu għal Maltin dwar sentenzi ta' dan it-tip. Tħares lejn sentenza ta' omor il-ħabs. Ma taġobnix. Għax nipretendi li t-tizbalja darba l-inqas, ma fiħu fiħu ħabs. għabs. Skon tal-xiex? Da t ma kif tħares lejn? Jekki kollom għal-xiex iva? skont skon xie għamell individu افهم هنيتك ياك كل بزن امر الحبس اه نقبل معها نحسب اللي تستا كل خط يستا يزباليا سكونت مامي سكونت منوما اكو ها او يوهدا ما اوش عنده يكون ام ليميتو تاع شهر لا ما بيش مخينا عشان سكاك هاي هاي تاع هاي كومباتو جاينا في الدنيا سكون تالجي شو Kif tħarris li għanti, mod ġenerali? Nifimni, fuq naħseb til, jiva, għatru xaħta l-familja specialment.